B'investiment ta' 6 miljun euro ġiet uffiċjalment inawgurata l-iskola primarja ġdida San Joaquin f'Witiline. L-inawgurazzjoni saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat l-erba' filgħodu fejn s'issa madwar 300 tifel u tifla bdew jieħdu l-edukazzjoni tagħhom f'din l-iskola l-ġdida li tista' tilqa' 100 student ieħor. L-iskola hija magħmra b'faċilitajiet moderni u ddiżinjata b'tali mod li tilqa' għal ħtiġijiet moderni tal-edukazzjoni. Fid-diskors tiegħu, il-Prim Ministru qal li ta' Witiline hija s-sitt skola ġdida li nbniet fl-aħħar 6 snin waqt li għaddej ix-xogħol fuq il-bini ta' skola oħra fil-Qawra. Qal li fl-aħħar snin kien għaddej ukoll programm kbir ta' manutenzjoni fi-skejjel eżistenti. Innota li l-iskola l-ġdida ġiet magħmra wkoll bl-aqwa sigurtà kemm għall-istudenti u kemm għall-allima, fosthom b'kameras tas-sigurtà. Hawnhekk saħaq fuq il-bżonn ta' rispett akbar lejn l-edukaturi u saħaq li l-vjolenza fuq l-allima qatt mit-tollerata. Tkellem ukoll dwar bosta sfidi fl-iskejjel fosthom dik tal-multikulturaliżmu u qal li m'għandniex nibżgħu minnha iżda naffaċċjawha b'aktar riżorsi. Dr. Muscat ta' ħajru ukoll l-Arċisqof Charles Scicluna għal kompromess li ntlaħaq biex biċċa art tal-Knisja li tmiss mal-iskola tintuża għal ħin ta' rikreazzjoni tal-istudenti. Issa din l-iskola ħajkollha magħha wkoll sala u jkollha magħha post aħjar u ikbar fejn l-istudenti tagħna jkunu jistgħu igawdu il-ħin liberu tagħhom. L-iskola l-ġdida intlaqet tajjeb mill-istudenti u l-edukaturi. Ma' One News qalu li din il-bidla ikkulurita u spazjuża se tgħinhom aħjar sabiex jitalmu kif ukoll jgħallmu. Toġbok din l-iskola? Iva, naħseb li hija child friendly għax hemm ħafna koluri u vera sabiħa. Ħafna u ferħana li qiegħda ġew fiha. Ħafna vera sabiħa u vera komda. Iva, xawa ħafna affarijiet tagħmel u vera sabiħa. Toġobni għax għandha ħafna koluri u barra vera sabiħ. Iva, kont ħafna ċitata u komda ħafna. Because it's very colorful and it's very beautiful and big. It is very colorful. Because it has a lot of colors and it's really big and it has a lot of space in the class. Yes, it's so big, cool, colorful, and I like they all new activities. Yeah, it's cool. It has new classrooms and tables and everything. L-ambjent ta' hawnhekk jgħinna ħafna għaliex il-klassijiet huma ikbar u mdawlin, għandna ħafna iktar spazju fejn nistgħu iktar nagħmlu l-istudenti tagħna. Il-perit responsabbli mill-proġett, Joseph Attard, saħaq li l-iskola inbniet kif għandha tkun skola, bl-iskop li l-ambjent jakkomoda kemm l-istudenti kif ukoll lill-edukaturi. Bażikament din l-iskola imbniet bħala skola anke l-finishes għadna attenti li la jkunu finishes lussużi imma lanqas li jkunu finishes li huma ta' livell baxx, li finishes li huma relatati mal-iskejjel. Infatti tant kemm hu hekk li l-kuluri tal-ħitan intażlu b'mod apposta u mhux inżeba' kollox kulur wieħed. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo għamel referenza għar-rapport tal-UNICEF li wara li Malta ġiet ikklassifikata fit-tieni post wara l-Finlandja bħala pajjiż li jagħti aċċess għall-edukazzjoni ekwa. Żied li l-iskejjel għandhom ikunu postijiet ta' ferħ sabiex l-allima u l-istudenti imorru għal qalbhom. Mistoqsi mill-medja nazzjonalista dwar allegazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li l-iskejjel il-ġodda li qed jibni l-Gvern huma containers, il-Ministru Bartolo kellu tweġiba ċara għal din il-kritika. Oġbok il-container illum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.